Żmien il-miliet huwa żmien il-ferħ iżda wkoll żmien l-ispejjeż. Din is-sena l-ewwel darba familji Maltin setgħu itaffu ftit mill-piżijiet finanzjarji, hekk kif il-ħlas ta' Children's Allowance kien antiċipat f'Diċembru. F'Ottubru l-Ministeru tal-Familja u Solidarjetà Soċjali ħabbar li daw kollha li normalment kienu jirċievu Children's Allowance darba f'Jannar se jibdew jirċevuh kull 3 xhur bil-pagament ta' Jannar ikun antiċipat għal Diċembru. Bekk kull min huwa intitolat għal Children's Allowance irrispettivament midħul tiegħu irċieva l-allowance f'Diċembru u se jerġa' jirċievih f'Marzu, Ġunju u Settembru. Din il-bidla tajn xejn inqas minn 35,000 tifel u tifla. Il-familji Maltin laqgħu tajjeb din il-proposta. Għandhem bżonn siken hawn ħafna faqar u għandhem bżonn speċi li kellhom bżonn li jsibu l-għajnuna hekk siken. Naħseb tibejjef kemm eħe. Tajjeb għal qabel u ħażin għal wara u xek, għax ma jsibu xejn wara. Għandkom ħafna spejjeż dal-miliet? Normali, presents, is-soltu. Punt tajjeb, għakollhom xjon fuq iżjed in-nisu. Taħseb li taffettwa mit-tfal tiegħek il-fatt li nagħtaw Children's Allowance kmieni? Le aħjar, mhux aħjar. Għandkom ħafna spejjeż daw iż-żminijiet nimmaġina. Huma mhux jiena għax huma għandhom l-ispejjeż it-tfal u l-ħwejjeġ li kell. Skola, kodba, pitazzi, ovvja, vera. Għalix le? Yes, mela, għalix le? Għalqas igawdu qabel u. Bħala żmien ifhimni xorta tkun pjana Italja, ġifieri jiġi meġa jiġi ma li jiġi qabel da żmien ikollok ħafna iktar spejjeż u tgħid issibu tajjeb. It-tibdil floti ta' Children's Allowance seħ wara li l-Gvern laqa l-appell ta' numru ta' ommijiet illi suġġerew li l-ħlas isir f'Settembru minflok f'Ottubru sabiex jittaffew l-ispejjeż tal-familji qabel il-bidu ta' sena skolastika. Ibbenefikaw minn din il-miżura mal-40,000 familja. Kellim għal-Ministeru tal-Familja u Solidarjetà Soċjali starmana li dan huwa eżempju ieħor ta' gvern li ta' widen lil bżonnijiet tal-familji Maltin u Għawċin u wetta miżuri konkreti biex jindirizzhom.